Fiċ-ċerimonja tal-ftuħ tas-sena akkademika, ir-rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred Vella appella l-aktar parità bejn il-ġeneri fl-istituzzjonijiet lokali, inkluż fl-Università ta' Malta. Bit-tema 250 sena wara u iktar rilevanti minn qatt qabel, il-Professur Vella rrimarka li l-varjazzjoni fil-ġeneri iġġib aktar stabilità fis-sistema. Sostna kif illum fl-Università hemm iżjed studenti nisa mill-irġiel. Iżda b'mod simili għal ħajja politika, is-sem tan-nisa fil-korp akkademiku u amministrattiv baqa' baxx. Qal li 17% biss huma professuri nisa u jagħmlu 34% tal-korp akkademiku kollu. Ir-rettur qal dan fl-isfond tal-100 anniversarju mindu daħlu l-ewwel studenti nisa fl-università, ġraja li seħħet 28 sena qabel mal-Università ta' Cambridge fir-Renju Unit ippermettit dan. Spjega li l-Università qed taħdem għal ġid tas-soċjetà Maltija aktar minn qatt qabel, fosthom foqsma bħal riċerka u l-innovazzjoni. U esprima t-tama wkoll li fi żmien sentejn jew 3 snin jitlestew ix-xogħlijiet fuq ir-residenza ġdida l-istudenti u l-kampus il-ġdid approvat il-ġimgħa li għaddiet. Intant, sissa kważi 3600 studenti Maltin ġew aċċettati biex jibdew kors l-Università biex issa l-att ta' studenti jlaħħaq l-11,750 student. Aktar minn 7,000 huma nisa, fil-waqt li ftit aktar minn 4,700 huma rġiel. Minn barra l-istudenti Maltin, l-Università se jkollha 950 student barrani minn 111 il-pajjiż. One News tkellem ma' ta' studenti ġodda fejn qalulna li jinsabu ħerqana li jibdew dan il-vjaġġ importanti f'ħajjithom. Ħalt fuq Bachelor of Commerce, fuq Accounts, għax nisir accountant ovvjament, nifhimni esperjenza ġdida u naraw x'għandha x'toffri. Nispera li dan wassalni għal dream job tiegħi u vera ferħana li ħanibda actually naħdem għal dak li nixtieq. Dan fil-waqt li hemm qed jersaq lejn it-tmiem tal-avventura fl-università u għal daqstant qed jibda jħares lejn karriera professjonali. L-FM issa jgħid fl-aħħar sena tiegħi, ġifieri ovvjament it-teżi u hekk ħafna xogħol, però apparti minn hekk issa looking forward għad-dinja tax-xogħol bis-sens ħanaraw nibdew nesperjenzaw eżatt x'hemm oltre mill-università. Minn barra l-kważi 12,000 student fl-università, fl-istess jum 914 studenti ieħor ta' bejn 16 u 18 sena bdew isegwu l-kors tal-matrikola fil-Junior College. Kors li wassal lil dawn l-istudenti biex eventwalment huma wkoll jibdew jistudjaw fl-Università ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.